nħoss id-depression li kelli titlaq bil-mod. So outbreak. So safe and so. Daw l-isbali ġew. Jisom ġew. Ġew talbin. Għabbiġak ċefu għalla għax għamilt mġinata. Ma t-li kien għadbaqali minni fi kolli għamil. Tomata bes, boġan. Hello, welcome to the vlog. L-ewwel darba li ħan vlogja minn Malta għaddew ġimagħtejn. Ma narani vera stramba għax mhux soltu noħroġ b'xari toppu to be honest. Imma qed nipprova nesperimenta ftit, qed nipprova nesperimenta naqra bl-istil u nara x'għandi fil-gwardarobba u nipprova nqabbel mill-liem. Għax it's spring, waslet ir-rebbija u tafu x'jiġri fid-dinja online u fid-dinja tal-moda kull darba jaqilbu l-istaġuni, ħafna trends ġodda, ħafna nies jixtru ħwejjeġ ġodda tipo l-istaġuni u jqalbu l-gwardarobba u I am trying to not fall for the pressure għax għandi biżejjed ħwejjeġ u ħna l-kamera. U ma jirċun fuq iktar flus għax qed nipprova nfaddal u xajt il-laptop reċentament, dis-sena għandi bżonn nixtri mobile u ġejn ħafna spejjeż, so trying to be mindful, avolja not gonna lie. Xajt żewġ affarijiet milux minn H&M u again vera bdiet nħossni guilty għax qed nipprova nnaqqas, ma nafx għalt noqgħodek. Qed nipprova nnaqqas milli nixtri affarijiet ġodda nipprova nixtri second hand kemm jista' jkun. Very weird, għadni kif ngħid li mhux ħalli xi ħwejjeġ imma xejtilkom li xejn żewġ affarijiet. Imma keeping it real u nkun onesta mhux ħanikdeb. Imma ħanurikom l-outfit li I try to put together. Il-ġaketta xajta meta kont immuvjajtaw. U l-bqija l-oħrajn insomma ġirajtu qabelilu fil-gwardarobba, imma di l-outfit li I try to put together u I try to accessorize naqra għax għandi xari, ma miltu xari ħallejtu naturali u ma tantx iġobni kif joqgħod naturali għax ma nagħmillu xejn. I-torti għaj kollir nipprova nsib xi mus jew hekk, ma nafx min għandu xaru dan it-texture, please. Ħalluli fil-komment jgħiduli intom x'tagħmlu biex ittuħ naqra ħajja. U n-nuklajt dil-biċċa, imma nara stramba toqtek, so tfajta wara widnejja. Ma nafx insomma li naħsibek aħjar. Ma nafx, again, qed nipprova nesperimenta u għandi l-iskranċi ta' madumma hawnhekk vera l-qalbi vera nħobba. U saċejt lil-kuġinti u tsiti x'ħan il-bes darbuna x'I'm like x'ħan il-bes ma di l-outfit għax qatt ma lbista di l-outfit qabel. Għallu li darbuni sweat sew se nilbes il-Converse li by the way għandi bżonn nixtri lats ġdid fil-każ imorru weħel sa fil-każ immorru naraw minn Foot Locker raw kemm jiswa lats tal-Converse jew xi TK Maxx jew hekk għax tqattali u għamiltu oqda u jidher ikraħ. Ija, ma sa qed nivlogja għax Daniel ilni x'nofsija nistenni jidda xi dali għal gwardarobba. Għandu daqsxejn identity crisis għax nofsu gwardarobba battala. U l-aħħar ħaġa rrid nara x'nilbes basket. Tmur il-beretta mal. Kien xajtilek. Għax għandu bżonn imur jaqta' xahru wkoll. Nilbes beretta. X'nilbes basket dan u da jmur iktar. Very monochromatic look illum jisna. Insomma li mhux eżatt. Imma x'nilbes da? Da u jaqbel iktar. Għax da ma tantx jaqbel għax mhux l-istess kulur tal-aħdaru. Le. Da. So dan. Għandi long jump ta' wkoll ma tantx għandi aptit. Nżomm basket fuq spalt illum. So, this is it. To be honest, naħseb basket iswed jaqbel iktar u. Ma m'għandix basket iswed. Insomma, ħannu l-basket u ħandukom għana ċentru. Għal-Daniel ħammi ritorna jeans. U ma nafx ndurux naqra n-ħwienet. Għal-Daniel għax jena cannot buy anything. U l-lum ħanamlu il-figolli, by the way, l-lum il-lejla ta' mużika finali u koll, so there's that. Insomma, ħamorru. But you see, throughout the day x'namlu. Mux nara li l-nifsi għax għanda badu ċari imma. U semma blu, et nirxuxta. Imma, yes, fl-ħar rebbija u nħoss id-depression li kelli titlaq bil-mod minn ġismi, ma nafx. Dalu d-rajta kienet najni, misa ħseb tara. Dan jirrit jgħidi li xari kraħek. Saġabni konxja, hekk li. Ma jgħidek preferik xara ġimnizzel. Nħossni jisni tifel jek ma jkollix dil-bicċa fuq uddi, ma nafx. Sama ħammorru nimxu ċentru. Ġejna Flying Tiger. Niprofa. Apparti n-nejjir irrit wieħed għal Harry concert u kollek.
Cool, Le, da ma jġralix. Don't like it. Mhix għalija u le? Harry vibes. Għana naraw da tajjeb għal-konsert ta' Harry. Jew le, isu safety glasses da. Xaħseb. Għal-konċert. Hello, in a different outfit wa wekkaw l-aħbarijiet għaddejjin. Imma ħaniklu il-ħaqta mint laġina u l-milja l-fbolli. Għana ħmiju għada. Għamelu għada mute. Imma ma laħħaċ insajarom, so ħanħalju għada għax vera kien sarħin, vera domna aktar ċentru mill pjanajt. Imma sajjarna għamilt maġi bittati tal-Malti, kienet baqalna t-tati tal-Malti frizzat li kien tal-għalna Mr. Daniel u jena mint naqra tiġiċ fil-ġem. Imma timmur taħasil biddel, by the way biddel, tax film jgħid video. Nispost ħandalla għada, ma nafx meta ħan editja, imma we'll find a way. So ħaniklu, bat nara mużika, da ħajibda xi nofsi oħra. U inkellimkom aktar tard. Tajjeb. Yeah, cheers. Cheers. So out. Ma verratux. Special. L-special jiena ħadd. Love, kif kulħadd bħali hu ritratti. All right. Buon appetit. Buon appetit. Guys, and some fries. Is that a switch there? L-allura di. Everything is really good, accurate. Red velvet. Tough. Asna salemmen li tlifta l-ħar bicċa di l-ħar darba dil-bicċa. Hello, bonġu, illum il-ħat. 29 ta' Marzu dawajna s-sija matul il-lejl u darod qomt u nara li kienu id-disana kwart, għet madof kif bqajt id spos kellu fit-8, kif ma smajġ l-alarm. U kif tipoġġist minn maqamx, qabel għaxina vera drajda l-axħar inqum bej 7:30 ħabba xogħol u hekk anke fil-weekend hekk nistembaħ. U samma mbagħad irrealizzajt ftaħt Facebook l ħaġa li nara post tgħid kif qomtu dalodu wara illi dawwarna s-sija u I was like, oh, that is why. Ma anyways, bonġu, peress illum il-ħadd, you know, the usual, it's chores/meal prep /errands day, so illi ħammur nixtru daqt ħammur Lidl. Il-bieraħ, by the way, bil-klips li rajtu qabel dil-bicċa insomma, morna Rotterdam ma' żewġ koppji oħra ma' Gianluca u Rachel li ġieli derwaw. U Eliza u Andrew qatt ma derwaw, imma l-Eliza li nafa jina li nafa mis-sixth form u toqgħod hawnhekk ukoll u l-boyfriend tagħha wkoll. U morna niltaqgħu magħhom u morna nieħdu burger u oh my god, veru kienet tajba. Sob fuq il-ktib tfej, morna fuq l-iskrin insomma u jekk tkunu l-Olanda jew toqgħodu Rotterdam jew hekk. I mean probably toqgħodu Rotterdam ġieli mortu għax apparentament magħruf da. Imma veru ħadna gost u tajthom il-figolli wkoll li għamilt. Għax ovvjament ma kontx ħantaqa' man-nies Maltin u ma ntihomx figolla. U by the way, għamiltom last weekend, ma spiċċajt ma filmjajt xejn, għax kont qed niffilmja in a different orientation on social media for a change. U ma stajx nagħmel it-tnejn at the same time. Però għandha fil-friġġ. Dal-weekend ħanerġa' nagħmilhom illum ġast iridu mmorru nixtru għax għani xel id-dawl. Irridu mmorru nixtru m'għandi xejn. Dik l-ħaġa li ħamlu llum, imbagħad niġi u nagħmel l-aġina u l-milli nħallihom fil-friġġ u sa dak it-tant sakemm jibqgħu fil-friġġ nilħaq nagħmel il-meal prep tipo l-oats, il-lunch u hekk u nurikom għax inni daqsxejn ma nurikom. Imbagħad naħmihom u ma nafx nagħmlu mbagħad jew mor nimxi jew mor niġri issa nara. Għandi ħafna x'nagħmel, għandi to-do list twila, għandi ħafna x'neditja. U qed neditja wkoll series ta' videos għat-tfal fil-primarja lill-NGO li jaħdmu Malta. U da min xaħat minn li jħossibhom insomma kien jgħallim mill-università u kien sab li l-YouTube channel u kien qalli li jixtieq jikkolabora fuq xi ħaġa miegħi u film jgħidhom u għadni qed neditjahom għax vera fihom ix-xogħol. I was not anticipating li ħajkunu daqshekk time consuming, imma it's okay, it's fun. Naqra diffiċli għax bl-Ingliż u jiena vera nikrinġa neditja li l-nifsi bl-Ingliż. Imma it's okay. Jiena ħanieħu biċċa figolla tal-ġimgħa l-oħra.
By the way, tal-lum nurikom il-proċess tal-figolli. I mean, normali, fis-sens mhux qed niffitta ħina tal-proċess jiġifieri jekk ġieli jagħmlu l-figolli qabel. Tafu kif isiru. Good morning, Daniel. Daniel ukoll minna liħ l-baqari qed dalodu għax qam fid-9:30. Imma fil-verità ovvjament kien 8:30. Anyways, ħanħu figolla, ħanħu il-kafe u mmor nixtru. As you can see, wasal il-ħin biex nagħmlu il-figolli u ħanibda mill-milid id-darba, so ħanamel nofs ir-riċetta li għamilt l-ħar darba għax mhux ħamel beġġ kbira għax too much. I mean, ovvjament ħanqassam bħas-soltu. Infatti jekk seguni f'Instagram u intom Maltin taqgħu l-Olanda rajtu li ħanibat waħda lil xi ħadd. Hawnhekk qed naħseb li aħjar użajt bawl ikbar. By the way, dan il-lewż kif qed taraw mill-smart għax tellajtu miegħi l-aħħar darba li kont Malta. Okay, definitely miss me użajt bawl ikbar. No, kif ħanħawt kollox. Okay, le. Better safe than sorry. U di darba ħanamel blicing, għax il-ġimgħa l-oħra meta għamilt il-figolli għamilthom kollha biċ-ċokolata u veri dispjaċini għax vera kelli craving għal figolla tal-icing, speċjalment tnixel ix-xema ta' rossika tal-figolli. U għandha riħa ta' figolla bl-icing tal-lumi hekk. By the way, at this point nafu bl-amment ir-riċetta tal-figolli, tant kemm domt neditja u nittajpja biex nibata n-nies u I make sure li jitajba li tal-limt issa. U probably nerġa' nagħmilhom il-ġimgħa d-dieħla għax oħti ġejja iżżurni il-weekend ta' wara l-Easter fin-9. U għalt li nispera li jibqa' biċċa biex induqa u għettela l-għallu mhux ħajbqgħu tajbin sa tliet ġimgħat wara, so għettela mbagħad nerġa' nagħmilhom fil-każ. U fil-każ nagħmel biex nibgħat il-bicċa l-familti u koll namel beġ zaħir oħra bħalli. Il-ġimgħa l-oħra nexxi noħroġ 4 kbar, 6 hekk jisom tondi, tipo mhux żgħar ħafna ma qas kbar ħafna, u xi 18 mini figolla, so naħseb id-darba noħroġ waħda kbira żgur x'irrid nibata lil xi ħadd Malti. Għadni rrid nażlu. Ma nafx min ħanibata, u versu ħosna ħażin għax batuli naqra nies u qed ħosna ħażin li ħanibata xi ħadd. U għed biss l-oħrajn le, ma tiġi naqra spiża kif ikun ibgħat waħda lil kulħadd. Spiċċajt ma filmjajtx l-aġina, imma għamilta u ħanħallija fil-friġġ għandha sija bħalissa in-nofsija ħan nisbarazza u nnaddaf għax għamilt straġi. Meta nagħmel aġina dejjem hekk spiċċa timla kull imkien biċċietek tal-aġina. U in the meantime ħanamel il-meal prep. Ħanamel l-oats illum, ħanamel it-ton ta' żejt biex nitfgħu ġoppita u ħanamel xi side salad. U x'iktar x'ħanamel iktar? U rrid nagħmel bolognese ukoll, però asnaf nagħmlux aktar tard jew le għax għall-breakfast għall-lunch ħanamel eggs on toast plus isu budi sabbat nidilkom fuqu. U għand bżonn it-taġin, so naħseb għalissa mhux ħanamlu. Għalkemm xtaqt nsajru qabel għax bdejt nibżoli il-figolli mbagħad meta nsajrhom ikollhom riħa ta' bolognese u xtaqt nsajr il-bolognese qabel. Imma ma nafx, issa naraw. So qed nagħmel l-overnight oats u qed nirrealizza li għadni qatt mettilkom li bidilt tipo r-riċetta tal-overnight oats. So kif qed taraw hawnhekk għandi il-yogurt, Greek yogurt, ċoe Greek style yogurt, so fih inqas protein minn Greek yogurt normali. Imma, riċentament kont nagħmel naqra iktar riċerka u qed nipprova nnaqqas l-ammont ta' processed foods mid-dieta tagħna. U qed ħanipprova nnaqqas l-ammont ta' protein powder li nitfa' fl-oats tagħna għalkemm to be honest l-oats il-protein powder li nużaw ma fihx ħafna additives u hekk to be honest. Imma xorta, I'm trying to rely a bit less on it. U qed ħanibda nagħmel taħlita ta' protein powder, so qabel kont nitfa' jisu 30 grams per portion u issa nitfa' jisu between 15 to 20. U provajt nesperimenta b'riċetta bil-Greek yogurt, so qed nitfa' jisu 85 grams of Greek style yogurt per portion u mhux qed nitfiktar I mean jiġi daqsxejn iktar expensive, imma u qed nuża Greek style for that reason ukoll. Imma veru, to be honest, itjeb bħala toma wkoll għax għandhom inqas toma artifiċjali minn
minn ġas meta tkun nagħmilhom bil-protein powder biss. Ma timilux insejt nixxi l-yogurt u speċjali rġajt għamilthom biss 100% bil-protein powder u oat ovvjament. U it-toma veru kienet differenti. Nippreferihom ħafna iktar hekk bil-Greek yogurt għax peress li hu daqsxejn qares. Tipo hekk tihom kick. U dal-aħħar sirt nitfa' cinnamon dejjem, qabel ma kontx nitfa' cinnamon dejjem, kont nitfa'hom biss meta nagħmluhom bit-tuffieħ. U issa qed nagħmel is-cinnamon kull darba u oh my god, jiena vera nħobb is-cinnamon in ġenerali ma overnight oats vera jidi tajjeb. Dawk lesti issa ħanqassamhom ġo l-containers. There you go, lesti. Not very aesthetically pleasing, imma dakem. Lunch kind of ready. Zal-meal prep ħanurikom. So daw żewġ side salads li ħaniħu miegħi x-xogħol. Din hija taħlita ta' tonta żejt, b'xi light mayo, mustard u Dijon honey mustard malija li kienet tatni ħabibti. Naqra spinaċi bżaru melħ u red pepper biex nitfaħħom mal-pita nimlijom u din daw ġifieri qed nimpoġġihom fuq imma biex nitfahom x'imkien. Taħlita ta' tonta żejt bid-Dijon ukoll u mayo għal Daniel biex nitfaħħa f'ċabatta u mbagħad nagħmel l-ispinaċi u l-ċabatta qiegħda fil-forn. U issa ħanifadaw u ħanibda il-figolli qabel ma nsajjar il-lunch. Hopefully ma ħallix riħa ma scrambled eggs ma jħallux daqshekk riħa suppost. Imbagħad imur nimxu sakemm ikunu qed jeksħun u mmur nimxu u mat niġi nżejra. Daniel qiegħed hawnhekk għadu kif naddaf kull imkien u lest issa miskin. U jiena, again, as I said, ħanibda il-figolli. L-ewwel tnejn lesti daħlu malajr. Irnexxiel noħroġ 4 tipo minn daw il-kbar żgħar, 4 mini u waħda super mini u di biex insajruha. Daw ħarġu mill-forn tajb jidru u naħseb saru sew ukoll mill-qiegħ. U by the way, jekk għandkom kurżità, dawret nirfaħħom. Dax baqa' mill-figolla tagħna. Żammejt waħda kbira. 2 somtondi mbattarawhom u minn għalija xi żewġ fniek jew tulips ma nafx insejt. U kien hemm xi 2 minn figolla hekk jiġifieri f'ġimgħa tara naqra. So issa ħansajjar lunch u kif qedtilkom ħansajjar da li qisu Woody Dupe. Imma bażikament iltqajt ma' waħda Maltija toqgħod Jodane Boss. Kienet batet li fuq Instagram u vera kont eċitata li għaw xaħat li hu Malti Jodane Boss. U kont qed nitkellem magħha insomma u kont qed ngħidilha li vera nimmissja l-Woody u vera nixtieq li hawn qatt ma sibt. U għamilna trade, stajt figolla kont. U miskina vera kienet totfol qatt li xtajtlek il-Woody wkoll. So ħanduh u ħansajru bil-lum. Kemm ħanagħmel din? Għandi 6 b'kollox. Kemm trid inti? Alright. So, ħanippruvaw u ngħidilkom għandi l-bajta u hekk xajna jisabet ħobs tajba, tipo mhux sourdough eżatt imma tajba u għandna l-avokado. So, that will be our lunch. Lunch. Ħanduqu il-Woody. To be honest, kesa naqra tagħna u surna flieda bil-flok ta' taħt imma it's okay. Tajba għajna. Aw. Xiex? Toma ta' Woody, vera. Mela mhux il-Woody da. Le, mhux Woody. Da, Woody. Aw. Top. Da ma nixtuh. Thank you, Raiza. Shout out to you. Wasal il-ħin li nibda nżejjinhom u rrid naġġel għax ħawat lajsing u ma rridux jibbiż. Imma ħanamlu ftit minn kollox. Kienet baqa' li ftit ċokolata bajda, għandna il-milk chocolate, għandna lajsing, għandna l-pistachos ħanażhom għal-white chocolate, daw għal-icing, daw għal-ċokolata u daw biex nitfahom fuq il-kbar. So, ma nafx kemm ħataraw,
u għalli bis 6% battery imma ħaniprovaw. Ħanibda actually bl-ewwel waħda tal-icing ħanaraw. Jekk ux tajjeb imma xed nibża li jew wis u ħaj jizluq li kollu għax qatt ma għamilt figolla bl-icing ejjen ġifieri. Irid ikun eħxen. Lesti ħanurjomkom vera ġew sbieħ naħseb li sbaħ figolli li qatt għamilt u mhux ħanieħu l-kreditu kollu għax l-idea ta' kif inżejjinhom ħatta minn xi ħbieb li wkoll huma għamlu l-figolli msamma u ibijawhom. So dawn għamilthom bl-icing għax taqt induq figolla bl-icing għax ilna ħafna manduq figolla bl-icing. Imbagħad għamil daw bil-white chocolate u kelli ħafna pistachio aw pistaċċi mkisrin hekk insejt minn meta imma rrit naħlihom so qed ħan żejjinhom bihom u actually vera ġew sbieħ. Di provajt nagħmilha kemm bil-lews u kemm bil-pistachio u mbagħad realizzajt li l-lews ma tantx kienet jidher so kompleta bil-pistachji biss u ġiet sabiħa imma daw l-isbaħ li ġew qishom ġew Dubai chocolate style. Again, daw ispirati minn ħabibti jekk qed tara Nicole, daw ispirati minnek kif żejjintom anke l-oħra li jurejt qabel insomma. U din ma nafx qed tissegwi wkoll Ilenia The Baker Salon tagħha ħafna sbaħ sewwa li għamilt kien l-ewwel żejjin ta' wisfel bil-lews u mbagħad le ġiet naqra vojta, so mbagħad qed ħanamilha bħal tagħha u nagħmilha d-dawra. U tagħha ħafna sbaħ imma tajba tidher. Issa naħseb vera nixtieq induq tal-icing iż-żgħira, għamilt waħda żgħira tal-icing hawn imma le qadet. Mela ħanagħmel te u ħanduqha. That's what we're going to do. Ija. ħanaraw kif ġew. Inti ġewwa. Ġew tajbin. Għalbilek? Tuma tal-umi? Differenti jum minn ċokolata. Differenti ħafna flavor. Xorta prefer ċokolata. Iktar fresh di. Pera tajba. Tajbin ġew. Anka laġina u l-mini. L-icing vera ġabni. Basta. Kont t-dim xħajru. Li għamma tuma tal-umi vera tajjeb. Naka ġobni. Is-sosra mhux bil-lum, li għamlu. Mela. Ġew tajbin. I'm happy li ġew tajbin. Ġewni kwieta. Is-sosra kollu toma ta' ħelu żejjed. Isu da għandu żjed tenx tal-umi. Ġobni. Għaxbuni. Kontenta x'bdejt ninkwieta għax laġina bdejt nara mhux tiġini. Bdejt nara tiġi wisq soft. Vera tajba. Ma naħseb vera ġew tajbin, Illa allura jt kontenta perisna ħanat il-nies bdejt ninkwieta bdejt ngħid madonna immaġina jiġu ħżienu. Ġew kitjeb, l-ewwel darba. Veru? Top. Hello, vlog. Mela, għandi daqsxejn tambarat fil-background. Imma minn fejn ħanibdew mela. Insejt l-ħar darba li vlog jgħid. Naħseb meta għamilt il-figolli il-ġimgħa l-oħra ma nafx. Poġġejt ħaniħu te, għandi dari maqsum, veru qed jiġani. Bħalissa il-5 u le 6:20 poġġejt ħaniħu biċċa figolla għax għamilt mid-ġurnata jekk seguni fuq Instagram tafu li last minute iddeċidejt li nbiħ il-figolli hawnhekk l-Olanda. U ħanipprova biċċa insomma provajt biċċa bla ċokolata għax din qasmet li. Ġat li ġawli ħafna affarijiet illum. Naħseb il-laġina kont niftaħa wisq irqiqa. U spiċċajt kelli ħafna mili, sorry ma kellix biżejjed mili għal mal-ammont li ftaħt. Naħseb stajt niftaħa aktar to be honest u qed nibża nispera ma jinqasmulix. Jienu nibgħathom, infatti miskin Daniel ma rixili il-mili imma din infatti ġitni wisq ħoxna bil-mili u ftit ħaġina. Dik kienet mill-berġis tal-bidumma. Kalli xabanzja ta' ġifieri għax bdejt nibża li ovvjament ma jiġux tajbin, għax darba li qed nagħmel xi ħaġa hekk, imma hopefully people will give me grace. Hopefully ħarġu tajbin xorta waħda, issa nurjomkom. Qegħdin fuq il-mejda ma żejjintom xkolla għadni għax I to be honest. U qegħdin żejjin xi ftit bil-forza x'għada għada lejt by the way. U ġejjin Rachel u Gianluca jiklu għanna u ħajħdu li ftit biex jiġbruhom xi nies minn Rotterdam, so kelli nesti xi ftit minnhom u tipu bqajt għaddejja b'xi ftit sakemm inħela kollox. Ma xax biżejjed ċokolata bajda wkoll u għalhekk ukoll infatti ma komplejtx kollox. U rrid neditja xi ħaġa llejla u diġà kważi s-sitta għad nirrid imur naħsel xahri. Imma issa naraw għajjejt bħalissa vera nħossni overwhelmed u stressjata għax għandi ħafna x'nagħmel.
U l-ħin kollu għaddeja u hekk dal-momenti fejn poġġi bil-qiegħda u nieħu kafe u te u ma nagħmel xejn u marari. Jisawkom li kollu kollha. Probla tismaw l-dinja fil-background sewwa. U mhux ħanrikom kif qed nidher għax diżastru imma hawnhekk għandna t-tiġiġ bonġu by the way lejt it-tajjeb. Hawnhekk għandna t-tiġiġ listi biex imorru fil-forn. Fil-forn għandi il-patata il-forn bil-bisbis u hawnhekk ħanagħmel il-bigilla. So dik imiss. Nronta. Ma dak ċetta USB-C eżempju. Le, ti. Diċi. Spera ma ġietx overcooked. Għanprova l il-chicken ma. Ħajba. Coffee. Camera is first. Video. Asna, il-boza. Jibsa. Relax, senjura. Hello, bonjour, hopefully mux għet nidher daqsek mejta x'provajt nagħmel naqra makeup. Imma literalment running on 5 hours of sleep. Imma l-lum l-għada tal-8. Public holiday, thank God. U naħseb l-lum tkun l-ħar ġurnata tal-vlog jom sommu nalaqda l-vlog u nipprova nedziju nitfaw this week imma ma nafx kemm għallaħa. Imma s-sanaraw mux għamil mirakli imma niprofa. U għed ħanurikom kif zejnt il-figolli l-bira ħax wara li telqu Rachel Gianluca spiċċajt ġejta għek insomma nisbarazza. Unbat bdejt nżejn il-figolli u morejtum komx. So ħanurjomkom u package du għek ġviri vera sbieħ għal ma nġibx edris istannis. Mela, di vera ġit sabiħa, di provajt namel icing, royal icing għall-ewwel darba u is-sena diħla namel iktar hekk biċ-ċikolata mbagħad inżejnhom bl-icing għax vera ġew sbieħ. I mean, mhix xi kapolavur sewwa imma not bad. Daw tal-icing mbagħad li huma glazed ġew naqran għazbieħ. Imma it's okay, toma tajba. Daw, mat li kien għadbaqali minn fikolli għamiltom għallum u missiri, sa' nibatom moħti l-weekend li ġej. Daw xizaru kol li ħanibat moħti u daw toħti u ta' Isaac. L-bija daw rrit nerfaħħom ġo kaxxert u murġib kaxxisfel. U għamdenni l-emmek. Daw, asna f'kemma għawek. U dawn ġeja l-jum wahda issa x'għamlet pick-up u għordnat veru Tgħol li zbieħ daw iż-żarara. Nafx kont xrejtomkom. U hemm oħra tal-pistaccio fil-qiegħ. Ma nafx xrejtomkom tal-pistaccio l-aħħar darba. Min mhux qed tiddeda s-sokma. Dik l-order. Veru. Dani li ħasra vera jeni tal-weekend u tajtu żewġ figolli u bħala thank you. That's my payment. U l-bira u koll samna il-bajda tal-Cadbury, ma ġibtiex. ħadd video bil-mobile ma mux fuq. U rridu naqsmu f'golla ta' Generation naqsmuha. Naqsmuha fuq il-vlog. Breakfast jina ġaħat Paul Griko għilna nikol figolli madof. Figolli biz palissa. U Generation ġobbulna figolla l-bira. Bil-pesto għamili leġan għalli. Forma ta' qalb. Aw, vera ġitom tajba l-qalb, apparently they free-handed. Għan ritrat. Għan itfawa, xamilna figolla swopa xe. Aw, tajtom waħdajn u koll. Ġib l-oħra, jew. Kif ħanaqsmu minn nofsek? U jim mux ħanaqsmu ħafna ta' Le, ma kif ħanaqsmu? Naqsaw minn nofsek. Jew naqsmu. Hard break. Tajba tidher. Il-rawnaqa. Ħloġinu ħoxna f-għamil. Tiegħi ma tanġu minn daħħu. Tieni biċċa minn tal-fa xina kedħok. Ejju nkajra, tal-veri robni. Le, iżgħar ta' nofsa, kif nibdu nofsa. Tiela. Figolla swap. Cheers. Cheers. Tomata pesto ġan. Najma. Insomma, breakfast is served. Afternoon walk. Aslaħna ġejna. Hello. Ħanini. So, jada.
ħanġiblu. ħanini. Kemm ħabbuha min-nies. Kemm ġibtlu? ħanini ara. Yeah. Palli kieku m'għandhomx ħaxixem. Insomma, kollox kienu. Ġejna nimxu bħalissa xi 8. Ma xtkilna u flok ġim l-lum ġejna nimxu vera jiena u fatti ħatneb wara nofsinhar għax xi u nofs fuq is-sufan. Misa ġejna nimxu wara l-ikel u ħanal il-vlog hawnhekk għax naħseb twil biżejjed. Ġeneralment qas naf kemm il-vlog, naħseb li il-vlog xi 3 weekends. U għandi ħafna clips, u ħafna taħwida ta' affarijiet, daqqatna ma' l-ġigollu, daqqa ħriġna u daqqa lejt. Imma illi ma nitfaw daqqa xej vlogs surit in-nies, imma il-ħin mhux jippermetti li daqshekk. As I always say, iġi vlog naħseb. Imma mhux ħaninsikom ma' YouTube family għax naf li intom kontu għaw l-ewwel u naf li forsi jekk taraw nitfa' ħafna iktar fuq pjattaformi oħrajn tibdu tgħidu mhux ħadibqa' vlog jew hekk, ġist qed nipprova nsib bilanċ bejn kollox biex you know, ikun fair. U jiena plus nħungas nivlogja iktar għal-memori, speċi fint meta nitfu videos osra. They're more catered towards content, kind of, creativity, u għek iktar memori, so nħungas nid-dokumenta memori għalija. Nispera li kelkom għajt tajjeb, u li ħattu gostu, kiltu ħafna figolli, ġrat ek fuq Instagram, ma jiena kilt ħafna figolli, like, I lost count ta' kemm il-figolla kilt. Naħseb bejnietna kemm kilna figolli din. Tnej kbar. Mhux xi tnej kbar. Waħda ta' ċokolata, waħda tal-icing, tnej kbar. Tnej kbar u xi 4 żgħar naħseb xi ħaġa ħafna minni. Ma nafx jew sanna għandna ta' Gianluca u Rachel ukoll li għadna rdu nikluha. Insomma kilna ħafna imma it's okay ta' żmienu u xorta aħna nagħmlu ħafna eżerċizzju morru l-ġim, morru niġru. Kif trid, so jinħarqu. Insomma, ħanħalikom il-lejl tajjeb jekk taraw dan fil-għaxija jew nkella have a good day, have a good week u narakom fil-vlog li jmiss. Tinsewx għal like u subscribe. Ciao ciao.